Tħabru id-dettalji tal-5 edizzjoni tal-Cospicua Short Play Festival li se jsir fit-2 u 3 ta' Settembru fit-toroq u l-imsiraħ prinċipali ta' Bormla. Il-pubbliku li ser jattendi ser jingħata mappa li tindika fejn ser isiru ir-rexti. Il-festival huwa finanzjat mis-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali mill-Awtorità għat-Turiżmu mill-Fondazzjoni Cotonera. F'konferenza tal-aħbarijiet id-direttur artistiku Joseph Gallia spjega li b'kollox kien hemm 21 sottomissjoni ta' reċti għal dan il-festival. Minn dawn intażlu d-disa, waħda mir-reċti hija mirata għal tfal ta' bejn il-5 u l-10 snin. Is-Sindku ta' Bormla, Marco Aġus qal kif għamlet fl-modi Bormla ser tkun qed tagħmel dan il-festival bi pjaċir. Aġus qal li hemm madwar 140 parteċipant, apparti daw kollha li kienu ta' għajnuna. Ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jattendi f'dawn il-jumejn il-ġejjin. Nixtieq nistieden lin-nies biex jiġu igawdu t-toroq antiki ta' Bormla, dawk li mawqux bil-gwerra, u nistiedinhom biex jiġu igawdu magħna daw id-disa attivitajiet li ħantellu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa-Ċivelli qalet li f'dan il-festival wieħed jista' jara l-livell għoli tal-ixtar f'Malta. Tkellmet dwar kif il-Kunsill Lokali qiegħed jinvesti fit-talent tiegħu. Kif nibet twilet u kompla kiber Cospicua Short Play Festival fejn apparti li se nkunu qegħdin niċċelebraw festa ta' talenti lokali fejn jidħol il-qasam tat-teatru qed nesebixxu wkoll irkejjen ġonna pjazzett f'Bormla. Il-ċermen tal-Fondazzjoni Cotonera, Glenn Bedingfield, tkellem dwar l-għajnuna li l-Fondazzjoni tat għal dan il-festival. Qal li hemm l-ħsieb li jsiru festivals oħra wkoll.